Iktar minn 25,000 student fi skejjel primarju u sekondarja daħlu lura l-iskola 2 filgħodu. Is-sena skolastika 2014-2015 hija sena li se tkun qiegħda toffri għadd ta' sfidi ġodda. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo meta fl-ewwel jum tal-iskola żar żewġ skejjel f'Għawdex, l-iskola primarja tax-Xara u l-iskola sekondarja tar-Rabat. Dik tar-Rabat Għawdex hija waħda mill-iskejjel fejn għall-ewwel darba qed titħaddem is-sistema tal-koedukazzjoni. Dwar lan tal-inizjattivi l-ġodda tkellem il-Ministru Bartolo. Hija sena bi sfidi kbar għaliex qed nagħmlu ħafna passi ġodda li ħdimnihom anke mal-għalliema u mal-edukaturi kollha, huma passi ġodda maħsuba biex ikollna esperjenza edukattiva aħjar. Tul din is-sena skolastika se jkunu offruti numru ta' suġġetti ġodda, fosthom suġġetti vokazzjonali, is-suġġett tal-etika u anke l-accounts, suġġett li kien ilu nieqes għal bosta snin mill-iskejjel tal-Gvern. Barra minn hekk, l-iskejjel primarji għandhom kurrikulu ġdid wara reviżjoni. Waqt iżjarat fl-iskejjel il-Ministru Evarist Bartolo awgura lill-għalliema u l-LSAs għal xogħolhom. Anke jekk tkellem fuq il-manutenzjoni li saret fl-iskejjel fl-aħħar xhur, fisser kif l-esperjenza edukattiva hija aktar minn hekk. Isir kemm isir xogħol kbir fuq il-bini huwa biss parti żgħira mix-xogħol edukattiv. Għaliex mal-bini jrid ikollok imbagħad apparti mill-ambjent sabiħ, jrid ikollok programmi edukattivi interessanti.